Komplet il-kumpilazzjoni ta' xhieda fil-konfront ta' Jordan Azzopardi ta' 29 sena li qed jaffaċċja 15-il akkuża fosthom traffikar ta' droga, eroina u kokaina u użu ta' flus FOLOZ. Miegħu qed tkun mixlija mara ta' 30 sena minn Bormla li hija om ta' 5 tfal. Tul is-seduta tal-ġimgħa Azzopardi der iżomm rasu baxxuta waqt li tinstema' x-xhieda fosthom minn persuni li allegatament spiċċaw vittmi tiegħu. Il-Maġistrat Doreen Clark semmit kif il-Pulizija sabet 6,700 euro f'karti ta' flus FOLOZ fil-kamra tal-banju tal-akkużat f'razzett fil-Wardija. Dawn kienu maqsumin f'67 karta Falza tal-100 euro. Waqt it-tfittxija nstabu wkoll passaporti, mobiles u mwiżen fost l-oħrajn. Xedu wkoll sidien jew impjegati f'bosta ħwienet f'Taslima u San Ġwan illi ngidbu minn Mario Abdilla, raġel anzjan u qaraj illi kien qed jidħol fil-ħanut tagħhom u jixtri dejjem b'karta tal-100 euro falsa. L-anzjan wieġeb ħati tal-akkużi u kien issentenzjat. Espert tal-Bank Ċentrali konferma li l-flus li kien qed juża l-akkużat kienu kollha FOLOZ. Għalli Azzopardi ġie arrestat barra l-istabbiliment tal-McDonald's tal-Gargur waqt li kien qed jixtri. Ingħad li hawnhekk Azzopardi ħarab minn fuq il-post iżda ħabat ma' qarblu, sofra xi ġrieħi u reġa' ngħabad. Il-każ se jkompli jinstema' fl-10 ta' April li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.